Jiena rrid nistudja l-moda minn meta kont tifla żgħira għax kelli nanti tit, allura xtaqt inkompli fuq passi tagħha nkompli minn hemm. Nixtieq inkompli bħala costume designer, ġifieri naħdem films jew teatri jew hekk. Disini, ħjata, moda, sostenibilità, kreattività, spiritu imprenditorjali. Emma Louise Buttigieg hija waħda minn madwar medja ta' 20 student tal-MCAST. Kull sena qegħdin jispeċjalizzaw f'korsijiet f'livell ta' diploma u baċċellerat fil-moda. Żorna l-campus tal-MCAST f'Tarġa Cap, iltqajna ma' grupp ta' studenti li qegħdin jitħarġu fit-teorija u l-prattika. Anna Nċileri li l-attiva bħala liema l-35 sena spjegat kif l-industrija tal-moda saret toffri opportunitajiet blaqis għal karriri kemm f'Malta u anke barra minn Malta. Qalet li dan qed iseħħ kemm il-lat kreattiv u anke mill-lat imprenditorjali. Hekk kif l-istudenti l waqt il-kors jagħmlu wkoll apprendistat huma mħarġa f'aspetti kulturali, teoretiċi u kreattivi, il-koll assoċjati mal-industrija tal-moda. Ritajiet żdiedu ħafna wkoll għax għandna studenti li għannet il-kors l-istudent għandu apprentistat. Mela sakemm għadu student diġà qed jiġi espost u jibda komunikazzjonijiet ma' l-industrija hemm barra. Meta ngħidu l-industrija hemm barra tista' tkun nibdewhom minn retails qishom biex anki huma jkunu jafu ta' kif jippreżentaw ix-xogħol. Imma dak l-apprentistat jgħinhom biex hekk ikunu jridu jaqbdu il-linja ta' marketing, diġa għandhom kif inu layout ta' ħanut, kif issir il-branding, kif issir il-merchandising. Sakura Fonda Karo li għandha 16 sena u li qiegħda fl-ewwel sena tal-kors, qalet li l-ħolma tagħha minn dejjem kienet li tkun disinjatriċi tal-moda. Għallimur New York, nkompli naħdem barra Malta, nsir fashion designer kbira u hekk. U bħala suġġett vera sabiħ, jiġifieri għandek ħafna xogħol fih, jiġifieri apparti l-ħjata u hekk tidħol ħafna teorija, mingħajr teorija speċi ma tmexxix. Il-qofol tal-kors jintlaħaq waqt il-Malta Fashion Week meta l-istudenti jippreżentaw kunċetti oriġinali waqt sfilati tal-moda.